Kif wedna ftit tal-ġimgħat ilu, illum bdejna il-proċess biex infasslu il-pjan tal-immaniġjar ta' Forti Benajsa. Dan bdejna billi llum iffirmajna MOU mal-Għaqda Storja Birzebbuġa kif ukoll mal-Assoċjazzjoni tal-Iskawts. Bis-saħħa ta' dan il-ftehim daw l-għaqdiet u l-assoċjazzjonijiet ser jgħinu lil Heritage Malta biex immantnu dan il-forti biex innatfuh inkomplu u koll ovvjament nirrestawrawh sabiex nagħmluh aċċessibbli għall pubbliku. Il-viżjoni ta' dan il-forti hija li flimkien mal-assoċjazzjonijiet u mal-għaqdiet Heritage Malta ser trott lura dan l-ispazju lil pubbliku ħalli tinterpretah minn aspett storiku ħalli l-pubbliku jifhem x'kienu l-użi ta' dan il-forti u koll għal xiex kien inbena. Però ħajkunu qegħdin noffru spazji miftuħa, ħajkunu qegħdin nagħtu l-opportunità lil pubbliku jiġi idur f'daw l-ispazji u jara dal-veduti meraviljużi li joffri dan il-forti. L-Għaqda Storja u Kultura Birzebbuġa twaqqfet iktar minn 30 sena ilu u l-iskopji tagħha huma li tipproteġi u teduka bl-istorja u l-kultura tal-ħanna. U appuntu dawn il-punti huma l-istess prattikalment ta' dak li għandha Heritage Malta. U allura propju il-kollaborazzjoni bejna u bej Heritage Malta propju fuq dan is-sit f'Benajsa kienet waħda mill-aktar naturali. Il-Forti Benajsa huwa biex ngħidlek monument, wieħed mill-monumenti tal-istorja li għadna fir-raħal ta' Birzebbuġa. Birzebbuġa huwa mimli posti storiċi, però naħseb żgur huwa l-ikbar wieħed da. Qed nitkellmu fuq sit li jkopri 45,000 metru kwadru. Allura hawnhekk hawn storja mill-iktar interessanti kemm fil-bini li għatfadar kif ukoll l-istorja ta' x'għadda minnu dan is-sit tul l-eżistenza tiegħu bħala sit militari. Da s-sit huwa rigal biex ngħidu hekk għall-poplu Malti kollu, però naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi il-poplu ta' Birzebbuġa huwa xi ħaġa iktar speċjali għalih. Għaliex għexna f'raħal fejn min jaf kemm darba ddejna minn quddiem dan il-post, min jaf kemm saqsejna mistoqsijiet, min jaf kemm xtaqna nidħlu fih. Kullum ovvjament qiegħed miftuħ għall pubbliku grazzi għal Heritage Malta u dawk il-nies kollha li kollaboraw f'dak kollu li sar. Kemm aħna l-Iskawts u anke Heritage Malta jimpurtana ħafna mill-wirt kulturali. Fil-waqt li wkoll nirridu ngawdu dan il-wirt kulturali ħallewna. Għalhekk interessana ħafna nikkollaboraw flimkien għaliex hawn spazju kbir u miftuħ fejn nistgħu flimkien naraw kif jista' jiġi użat kemm mill-membri tagħna li għandna madwar 4500 kif ukoll mill-pubbliku.